nilqaw il-leżis aħwa li tiseguna fuq YouTube għabdu l-Bibja fidejkom u għajdu din warajja din hija l-kelma talla, hija kelma qaddisa, hija kelma eterna, hija kelma ħajja. Jiena lesni nilqa' l-kelma tiegħek mulej u għattu għat iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar. Grazzi Spiritu Santu ta' revelazzjoni. Aħdem fija issa stess u għamel minni dak il-poplu il-fdal midluk distint li inti għandek f'dawn iż-żminijiet u għatqajjem. Jiena parti mill-poplu f'dal tiegħek f'isem Ġesu Kristu. Amen. Ħalleluja, poġġi bil-qiegħda. Illum ħankompli nitkellem fuq il-fdal, fuq ir-remnant. Jekk inti ma smajtx il-messaġġi l-oħrajn li jiena għamilt fuq ir-remnant, please morru isimgħuhom. Hemm bil-Malti u hemm ukoll oħrajn bl-Ingliż. Infatti, jekk intom għandkom il-mobile, issa għantikom permess ftit sekondi, idħlu fuq il-YouTube u għamlu like, idħlu fuq YouTube ma issa, dak kollha li tissegwu, go for it. Idħlu fuq il-YouTube tagħkom issa stess. Jekk għandkom il-mobile, idħlu fuq il-YouTube, kemm għanti bgħadku ta' minnu. Ara jiena stess. Jekk għandkom il-mobile, idħlu fuq il-YouTube, kemm għanti bgħadku ta' minnu. Anyway, għandkom taraw il-channels, insomma, għandkom River of Love Malta live stream, għamlu subscribe. Umbagħad, ara ħan idħol fih. Umbagħad għandkom tmorru fuq il-River of Love fuq il-paġna prinċipali. Għandkom River of Love live stream u tistgħu tmorru fuq il-channels, morru fuq il-channels, fuq net għandkom miktub channels. U hemm Gordon John Manche River of Love Channel River of Love Malta. Hemm ieħor Dr. Gordon John Manche River of Love English, dak huma l-messaġġi bl-Ingliż. Mbagħad għandek River of Love Malta Guests, għandek ieħor Nations for Christ International, dak ukoll tagħna. Għandek ukoll Gordon John Manche Arts and Interviews, u mbagħad għandkom ieħor ta' Marjella Subscribe psikologa u psychologist Marjella. That's it. Okay. Mela, idin taħt, tidu tmorru fit-channels, għamlulhom kollha subscribe. Għamlulhom kollha subscribe, aħwa, come on. Halleluja. Meta tagħmlu subscribe, tkun qed tagħmlu iċ-channels tagħna, il-messaġġi tagħna iktar popolari, okay? X'inhi? Meta għandek ampina ħdejha, affassa biex inti meta jkun hemm videos ġodda, jibatulek notification li hemm videos ġdid biex taraw, okay? Okay. Mela, halleluja. Illum ħankompli fuq il-messaġġ tal-fdal. It's okay, brother, that's it now. That's it. Okay. Ħammorru malajr fil-ktib ta' Romani, anzi ħammorru fil-ktib tal-Atti tal-Apostli. Morru fil-ktib tal-Atti tal-Apostli. Atti tal-Apostli. Mela, kemm minnkom tiftakru tgħidu li xi jfisser il-fdal? Remnant. Ġejja mill-kelma bl-Ingliż remain. Dawk li kulħadd jgħidha warajja, il-fdal tfisser dawk li baqgħu fidili. Għandek Mark kapitlu 4, Luqa kapitlu 8, Mattew kapitlu 13, Mattew kapitlu 25, għandek il-parabola taż-żerrija u tal-art, għandek il-parabola tal-10 verġni, kollha Ġesu qed jitkellem kif avolja ħafna huma msejħin, avolja ħafna jgħidu li huma talla, ftakar l-10 verġni kollha ħasbu li huma tal-mulej. Kollha ħarġu jintaqgħu mal-arus. 5 biss salvaw, 5 biss daħlu fis-sidna tasmewin. Dawk li ġew, dawk l-artijiet li għandek madwar 100,
mill-artijiet minn 100 għandek 25 ma għamlu xejn frott, it-tieni 25 ma għamlu xejn frott, it-tielet 25 ma għamlu xejn frott, ir-raba' 25 huma dawk li kwart minnhom għamlu 30% lura l-frott. Oħrajn kwart ieħor, terz ieħor għamlu 60% frott, u mbagħad għandek l-aħħar terz fejn għamlu 100% frott. Da kollu qed jgħidilna bħalma tgħidilna l-Iskrittura fl-ewwel Petru kapitlu 4 vers 16 li l-ftit huma dawk li jsalvaw. Murejt il-dak il-falz dak li issa ma domx jilbsu kollar, issa jilbsu pajzana, imma aħjar hekk. Li ġi għajd li fuq il-radio illum, int min taħseb int bis ħassalva, jew intom bis ħassalvaw, ħanejlek ħafna inqas milli taħseb ħajsalvaw. U jina qatt li jina bis ħansalva. U laqqas qatt li ta' River of Love biss ħajsalvaw. Anzi, min għandu spina dorsali u jekk baqalu qatra integrita f'ġismu x'imkien, jiena dejjem ngħidilkom oqgħodu attenti anke intom. Għax mhux inbilli tiġi River of Love. Jiena ma naħlef għal ħadd, laqqas għalija ma naħlef kuljum ukoll irid niċċekkja lil innifsi. U dik l-Iskrittura tgħidlek fit-3 Korintin kapitlu 13 vers 5 tgħidlek għarfu iċċekjaw jekk intomx fil-fidi. Ftakar, Ġesu xejdinna biex aħna tolbuħ għal-ħobza ta' kuljum. Mux ta' ejwa ta' darba qrajt kont ta' Kristjan darbetlu l-Ġesu biex jiġi f'ħajti xi 24 senilu. U dakum minna kien Allaw. Mela ir-remnant ġifieri dawk li mhux li bdew biss it-tiġrija imma dawk li baqgħu fidili sal-aħħar. U ħanejdlek aħwa għal dawk li jintom edin fit-tiġrija tafu il-battalja li hemm biex inti d-tiġrija ma tkomplix. Kontinwu. Però ħanfakrek f'realtà li għandek tkun tafa. Meta dak il-jum jasal, int muħatati risposta u rendi kont lil ħadd ħlif lill-Alla. Illum l-Ispirtu Santu ħajtkellem minn dan il-ħmar, apostlu ħmar, biex narmakom biex inkisser kull żerrija qatra ta' biża' u intimidezza f'ħajjitkom. Għax ħanejdilkom aħwa. Ingravata ma tagħmlekx pastor, sut ma tagħmlekx pastor, u laqqas kullar ma jagħmlek isqof jagħmlek assis, u laqqas il-bies u laqqas jekk toħroġ bil-shorts bis ma jagħmlek li bda wieħed minnha. Tkun midluk minn Alla. Kulħadd jgħidha. Il-Ministru tal-Veru huwa dak li huwa medluk minn Alla. Mhux dak li għandu titlu. M'għandix problema ma titlu jekk inti dak it-titlu qed tgħixu. Xi tfisser? Jiġifieri toqgħodx issejjaħ lilek innifsek pastor jekk int m'għandekx naċ. Ma tistax issejjaħ lilek evanġelist jekk inti m'intix terbaħ l-irwieħ. Ma tistax issejjaħ lilek innifsek apostlu jekk inti m'intix teffonda knejjes, xogħlijiet u tqajjem leaders u l-sinjali u mirakli jsegwu lek ħajtek. Ma tistax lilek innifsek issejjaħ lilek innifsek profeta jekk inti qatt ma tipprofetizza. Jiena m'għandix problema tgħid li int profeta ma m'għandx li int għax inkella tiġi fals. Jekk inti dejt li inti raj, make sure li xol ta' ħajtek jidher li int raj. Bħalma darba ġiliet tilkom. Sewwa illum fuq ir-radio għalli għax inti pastor, mela, ekku pastor, għetlu pastor, mhux titlu pastor huwa xogħol. Tuħ ħsieb merħla ta' u għetlu tissejjaħ maqjel. Sewwa u dik by the way mhux jien qed taġġa suqala għal jien għandi maqjel ieħor. Ġifieri jkollok maqjel wieħed diġà u ġieħ tara saħseb wara kollok ġmata maqjel. Imma msommen għandi merħla oħra ta' naċ, imma l-merħla xi kultant jgħidu la maqjel. Imma ħnejlek fejn hemm il-merħla hemm il-maqjel. U fejn hemm il-maqjel kien hemm il-merħla. Anyway, alleluja. Fl-Atti
ħanidilkom xi ħaġa ġrat fl-ispirtu. F'daw l-aħħar sena xi ħaġa ġrat fl-ispirtu. Ma nafx jekk intomx ħafna minnkom jgħidkom innotajtu naħseb biex forsi ma tħossukomx ħażin tgħidu li iva notajt. Imma kemm hawn minnkom onestament indunajtu li xi ħaġa ġrat fil-ispirtu. Din is-sena xi ħaġa tħallna f'xi ħaġa f'realm ieħor aħna River of Love. U l-kelma profetika li jiena rċivejt mill-profeta Robles xarilu li l-mulej poġġa fuq ħajti għal fuq dan il-ministeru anointing dilka ta' accelerazzjoni biex dak li inti stajt tagħmel f'7 snin Alla ħajamlu f'ħajtek f'7 ġimgħat jew f'7 xhur għal f'7 xhur. F'7 xhur għal f'7 xhur. Dak mhux bis-salija badak għalikom. Dawk li intom, dawk kollha li intom imsejħin ma' dal-artal ta' River of Love. Dak għalik, halleluja. U imma anka fejn morru, I am grateful kemm anka din is-sena u anka f'dan l-aħħar ftit jiem kemm jew kella kemm Alla bat nies f'ħajti li huma ta' influenza f'dan il-pajjiż. U tħodunux ħażin huma fiċċew lili. Mhux qed ngħidha biex niftaħru doq it-trombi, imma dak ifisser li Alla tefa' id-dilka fuq dak il-ħmar. Qed tifhmu? U fir-realm spiritwali id-demonju jaraf bħalma l-Alla jaraf, bħalma l-anġli jarfu, amen, intom parti minn altar apostoliku. You're not just an evangelical church. As a matter of fact, don't even ever say that because you will be limiting yourself. We are an apostolic ministry. Illum raġa sejħu li movement. Praise God. We are moving, we are marching, and we are conquering. Hallelujah. Amen. Don't apologize for that. Thank you, Lord. Imma il-ġimgħa l-oħra tkellimna fejn l-ewwel Korintin kapitlu 15 vers 5 u 6 tgħidlek li Ġessu wara li qam l-ewwel dar il-kefa u mbagħad der il-500 oħra mhux l-ewwel der wara li qawx l-ewwel kien hemm oħrajn kien hemm infatti Marta li der ukoll l-ewwel mara dar imma dar il-Pawlu u der il-13 oħra, 12 oħra, l-apostli u der il-500 oħra. Rajna mbagħad fl-Atti tal-Apostli fejn kapitlu 1 vers 14, rajna fejn ma Ġesu qallhom morru u stennew Ġerusalem sakemm intom tirċivu qawwa mis-sema tal-Ispiritu Santu u minflok kien hemm 513 kien hemm biss 120. Mela anka dawk li ntaqgħu ma' Ġesu Kristu xoxt one on one. Jiena nerġa' nfakkarkom, mhux ma' Gordon Ġamman xejn taqgħu daw, mhux ma' Billy Graham, mhux ma' Benny Hinn, ma' Jesus Christ, the resurrected King, and still they found an excuse not to be where he told them to be. U xorta sabu skuża biex ma jkunux fejn Kristu qallhom biex għandhom ikunu. Amen aħwa? Mela minn 120 nibda naraw issa qed jopera ir-remnant, qed jopera il-fdal. Qed jopera il-fdal. U ħanaraw is-sintomi issa tal-fdal. U l-kelma tal-mulej li l-mulej poġġi li f'qalbi llum hija il-fdal tal-mulej huwa dak li huwa il-midluk u huwa dak li huwa distint. Aħwa, meta xi ħadd jgħidlek mintom mhix bħalna. Halleluja! Jekk xi ħadd jgħidlek mintom bħalna, ħudu offiża, ħu għalik, iġri, indem. Battuwa? Bħalli ma wieħed minnhom trid tkun. Bħalli ma wieħed. Dak li ħin kollu għall il-filosofija, il-Budda, il-Santi Padri, u jek tajlu l-Kristu, inti di t-kelli fuq Ġesu. Inti suppas t-kelli fuq Ġesu għol, da. Bħalma qal, sieħ bieta fuq xarabank il-bira.
Ma rajtux kollha, rajt l-aħħar biċċa, ma ġbitni l-aħħar biċċa li rajt. Għallu lej da, jew di, minix ħan irrabja. Imma lej dawk! Loqbra mbajda li supposet jipritkaw il-Vangelu dak l-rabja, bħalma Ġesu rabja mal-Farizeju għallom jasrib il-lefat, jasrib jaqabba għatta oqbra mbajda. Ma dawk il-rabja, mela Ġesu kien jirrabja, Ġesu l-bambin nidbennen le, imma Ġesu Kristu l-xoċ tirreta rediva. Tifmu għahwa. Halleluja. Amen. Illum ħadnu pieċir naħsel. Illa tifakkarni fil-ħazil il-mulej f'ħassa. Tletxurilu kelli ħolma ta' ħazil. Tiftakar għalli in taħsel il-platti. U fil-ħolma rajt lider għet naħslu. Naħseb dak tal-lum kien. Għax għala ħasla wahda nobis. Bil-brox koroktu. Nispera l-ħmiċin għala darba l-dejjem. Le minix ħan apologizzaw. Għasin xosni ħazin laqqas minus 1%, zero. Ina minix imsejħ biex noġob li l-ek, ina imsejħ biex noġob li l-lu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ismawni, aħwa. Il-fdal talla, il-remnant, u tarrafhom. Kulħadd jgħidha, il-fdal tarafu. Għax huma distinti. Huma distinti mid-dinja, huma distinti mill-kumplament tal-Kristjani. L-iskrittura rajna fil-ktib tar-Romani li mhux kull min jgħid jintalla ħajsalva. Ir-remnant biss ħajsalva. Għal dawk li jintom ġiju tajdu li għax inti tgħid li jint biss ħassalva, number one għadmettek. If u ikdbu. Imma li ftit ħajsalvaw dik li jvajta. U l-lum erġajtetta fuq il-radio u neġanejda bl-aktar moċċajja. Kint qed ħares lejja forsi wieħed minn dawk in-nies, ħa neġanejdilek ħares lejja xiftajja read my lips. Ftit ħajsalvaw u oqgħod attent għax int m'intu ħadd taħseb x'jaħseb ħadd jikor dak il-ħin, int dak il-ħin tal-mument tal-ġudizzju tkun taf li żgur minn ftit ħajsalvaw. Imma apparti dawk li ħajsalvaw. Il-mulej mux bizġi biex inti tmur il-ġenna, imma Alla għajjem poplu jissejjaħ il-fdal li jġorru l-ġenna kull fej borru. Iġennu l-xaħat zgur wan. Halleluja. Iġennu l-demonju. Ibidlu l-atmosfera, halleluja, u ma għandhomx jamlu l-ebdopologija meta l-verita ta' Ġeġi Kristu tiġi mxandra. Halleluja. Amen. Amen, ahwa. Thank you, Lord. Il-fdal, mela, isimaw, ħamurru naraw fl-Atti tal-Apostoli 2. Meta wasal jum il-għajt il-50, huma kienu l-kol fl-imkien f'post wieħed, kulħadd jgħid f'post wieħed. Għal dawk li intom kristjani, jekk intom ma naħsibx intom edanaw, imma dawk li forsi qed taraw il-YouTube u qatt ma tmorru komunità u qatt ma tixxirku tgħid imma Alla jisman' m'hemm bżonn niġi għandek pastor. Tiġi għandi xejn m'għandi bżonnok. Għandha ejja għal mulej. Sewwa. M'hemm bżonn niġi l-komunità. Inti tittamel dak li tidin jew dak li jrid il-mulej. Il-mulej iridek tixxirek. Issek tinxirikx għand McDonald's jew Burger King, jew tinxirikx ġewwa Sapphire Suite jew Hilton jew Korintja, imma x'imkien il-Knisja tiltaqa'. Issek titqgħod tikri il-Korintja kull darba, praise the Lord. Mela ma jteżwel aħjar tixtrija l-Korintja mal-ewwel. Amen. Imma x'imkien min jixxirek jekk intom knisja ħajja ħatikber. Kwalinkwa knisja mhix tikber għax hija qed tmut.
L-unika kreatura fid-dinja li mhix tikber hija dik il-kreatura li qiegħda tmut. Jekk il-Knisja mhix tikber fis-size u fil-maturità, dik il-Knisja qed tmut. U bħalhom jeżistu bosta fid-dinja żgħar saħwa. Li saru mużewijiet tal-antikità li t-turisti jiġu jarawhom. Alleluja. Meta wasal jum il-għajt il-50 huma kienu l-koll flimkien f'post wieħed. Alleluja. U f'daqqa waħda ġie mis-sema ħoss bla riħ qawwi bħal riħ qawwi u mela d-dar kollha fejn kienu qegħdin. U darulhom ilsna qishom tan-nar li tqasmu u qagħdu fuq kull wieħed minnhom. Fuq kull wieħed minnhom. Kulħadd jgħid fuq kull wieħed minnhom. Mela l-istess ilsin li ġie fuq San Pietru, San Ġuda, San Matteo, dawk Marija. Sina Ġesu Kristu. L-istess il-sin li jirrepreżenta n-nar tal-Ispiritu Santu, jirrepreżenta l-anointing, ġi fuq dawk li kienu hemm preżenti. L-istess! L-istess! Halleluja! Imtlew il-koll bl-Ispiritu Santu u bdew jitkellmu bil-sna oħra. Skont ma l-Ispiritu kien jagħtihom jitkellem. Number 1. Meta il-poplu fdal, il-remnant, verament ikun il-poplu remnant, 1. Tara li dan il-poplu huwa distint għaliex għax huma mimlija nar. In-nar tallawha fihom. Illum fuq ir-radio minn persuna sekolari mhumiex imwilda mill-ġdid, l-ebda wieħed minnhom bil-qassis kollox mhux imwilda mill-ġdid. Anzi fals profeta u għallima fals ipokritu u nerġa' ngħidilu għal mid-darba oħra u jaqbillu ma rġax intaqa' ma għax iktar ngħidlu darba oħra. Ma jfissirx li ma nħobbokx, ma tant inħobbok li ngħidlek il-verità ħassalva. Halleluja. Għax ma salvax bl-opinjoni tiegħek u laqqas tiegħek jissalva permezz ta' wieħed Ġesu Kristu tkun inwiegħed minn ġdid. Halleluja. Imma illum stess, wieħed persuna sekolari hemm għalli Gordon għalli int isek ħuġġieġa. Cosa neħu għalija, xina mhux qis nirrid inkun ħuġġieġa. Halleluja. Ħija li ħajġieħ li sada fil-ħoddu li ma ġiġa ġiġa. Dak darba għalli brother għalli naħdem ma xi kristjani fuq ix-xogħol tiegħi. U affajt li ngħidilhom daw ma jafu xejn li nafu aħna. U ma jitkellmu qatt fuq Ġesu. Għalulhom intom differenti minna. Amen. Halleluja. Praise God. Jekk m'intix differenti mill-Kristjani, ħanejdilkom b'aktar mor ċaru tont. Jekk m'intomx differenti mill-Kristjani kollha dan il-pajjiż, something is wrong with you. Now this is a word for River of Love, not to you. To you. Something is wrong. This is an apostolic church established by Jesus Christ himself, not by men. U maqsabna lebda knisja oħra, ma rebellajt kontra lebda pastor, kollu sar borni u iva niftaħar li kollu sar kif joġob lill-Alla. Halleluja. Niftaħar fejn ħadd ma jistax jiftaħar. Mhux ovvjament. Niftaħar fi Kristu, taġifieri mhux niftaħar għal Amen. Allura eżis aħwa. Meta int kull fejn tmorru intom tiġu intqajtu ma' Kristjani oħrajn. ħobbuhom, ta' ġifieri, għal ma toqgħodux sajrhom, laqqas għamlu xi kompetizzjoni magħhom. Imma taraw differenza? Bravi, komplu sejrin hekk. Tridu tkunu differenti. Be different. I am different. Na, jekk xaħat passer qed jara da, inti jkun differenti, jiena mhux qed ngħidlek li naħjar minnek, qed ngħidlek I wanna be different. Number 1, jiena l-ebda wieħed minn ħadd mu msejħ biex ikun bħali jew bħalek. Jiena msejħ biex inkun bħal Kristu. U mhux qed inkejjel li nifsi miegħek, inkejjel li missi ma' Ġesu. Mela jiena lilu rrid nixbaħ. Jiena ma nafx fejn wasalt, inti ma jiena rrid nasal iktar. Jiena għaddi minix content. I want more. I'm greedy for the kingdom of God. I want more. Everybody say I want more. Hallelujah. Say I want more, Lord. Hallelujah. Amen. I want to be different. As a matter of fact, being different is my calling.
Say it. Being different, inkun differenti, hija s-sejħa tiegħi. Ara ma jfittilekx tipprova takkomoda u ma tipprovax tipprova tintoġob, jew ara ma jfittilekx tipprova tingħalaq ġo xi tip ta' forma biex inti tikkonforma. Aħna msejħin biex nittrasformaw mhux nikkonforma. Amen, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Mela number 1, il-poplu Alla dak li huwa il-remnant, il-fdal huma nies mimlija bin-nar Alla. Infatti fi ktib tal-Lut kapitlu 1 jgħidlek li dawn huma ministeri ħuġġiġa nar. Il-ministeri Alla huma ħuġġiġa nar. Konta taf li jgħidlek l-Iskrittura? Fi ktib tal-Lut kapitlu 1 jgħidlek. And he makes his ministers a flame of fire. Hallelujah. Praise Jesus. Amen. Ministri, aħna ministri tan-nar Alla. Jekk Kristu jammar fik, jekk Alla jammar fik, ftakar li Alla huwa nar. Amen. Number 2. Il-Kristjani tal-isem, nominal Christians, daw it-tip ta' Kristjani jaħarbuhom. Dawk li huma Kristjani li jridu tifittxu Kristjaniżmu normali. I hate the word normal in any context. Why do you want to be normal when you can be extraordinary? Nistħajja li xi ħadd jgħid li ma min jaħseb li hu da. M'għadniex naħseb konvent. Waqaf naħseb inni li waqaf naħseb. Hallelujah. Jekk morru issa fl-Atti tal-Apostli kapitlu 5, vers 12 u 13. Kulħadd jgħidi warajja, id-dinja ma tatni xejn. U d-dinja ma tista' toħodli xejn. Il-bniedem xejn ma tani u l-ebda bniedem ma jista' joħodli xi ħaġa. Għax kull ma jien u kull ma għandi tajuri Alla l-imbirek il-kreatur il-feddej ta' ħajti halleluja. Thank you, Jesus. Atti tal-Apostli, kapitlu 5, vers 12, jekk minn ser żball, vers 12. Minn vers 12. Bis-saħħa tal-Apostli kienu jisiru ħafna sinjali u mirakli fost il-poplu. U huma l-koll qalb waħda kienu jinġabru flimkien fil-portiku ta' Salamun. U ħadd mill-oħrajn, isimgħu għadita, isimgħu sew dita. Għadna qatt ma smajt fid-dinja li l-ħadd jippredika fuq għadi. Ittilkom il-ġimgħa l-oħra. Fil-bidu tal-Kristjaneżmu, fi żmien 4 snin bejn wieħed u ieħor xi ħaġa hekk, tiġà l-Knisja kienet tiġi maqsuma. Tiġà kien hemm frijaj mill-Knisja li ma kinux qed jixxirku aktar mal-Apostli. Isimgħu. Ħadd mill-oħrajn, min huma dawn l-oħrajn? L-oħrajn min? Mill-oħrajn Kristjani ta'. Jekk tmorru taqrawha u tfittxuha fit-tifsira tagħha, toġobni kif ipoġġiha in New Living Translation. And none of the other Christians dared associate themselves with them. Ħadd mill-Kristjani l-oħra ma kien jissogra jissieħeb magħhom. Imma kulħadd kien ifaħħarhom ħafna. Kemm hawn minnkom smajtu l-programm illum? Smajtu x'għamel? Smajtu x'għamel il-preżentatur? Smajtu x'għamel? Li ċassani dak il-verità. Ma smajtu x'għamel? Mela mhux ħajdilkom ma smajtux. Le, għal xi ħaġa li apprezzajt nirringrazzja għalih u jalla li teħ il-grazzja jara d-dawl tal-Vanġelu, għax minn il-Vanġelu tista' tkun ħelu kemm trid għax m'intix ħażal f'ġorta. U tista' tfaħħarni kemm tifraħ u jekk ma tkunx imwieled miġdid tindilha f'ġorta. Sewwa, imma dak li għamel
Bħal speċi bħal mamlu daw in-nies lill-apostli u kienu Kristjani daw. Li daw bdew ifaħru l-apostli kemm huma nies tal-mulej u kemm huma tara l-qawwa talla fihom, però ma rridx nissoċja ruħi. Veru, beda jgħidli għalli klim sabiħ, nirringrazzjaw jekk qed jisma' dal-programm, il-mulej birk jekk napprezza, I humble myself, I receive it. Alleluja. Imma, mela meta int parti mir-remnant kulħadd tgħid, għamma minnkom tridu tkunu parti mir-remnant. Kom minnkom li verament tkunu parti mill-fdal, vera, ma ta' bis-serjetà nidilkom. Mela ħan iggarantilkom, ħan ipprofetizzaħħilkom fuq ħajtkom di, ħatamlu Kristjani oħrajn nervużi. ħatamlu Kristjani oħrajn nervużi. Tidnejlek għaliex? Ħanejlek għaliex. Għax inti meta għandek Kristjaneżmu normali, ħafna jaħsbu li dik hija l-epitomija. U tiġi int, tgħidulhom there's more, ta'. Allora x'taħseb? Inti qed tiġġebbidhom, qed tistreċjhom. U ħafna mhumiex lesti jitilgħu dik it-tarġa l-oħra. Jridu joqogħdu fejn huma ċiċċi bil-qiegħda wewe. River of Love biex dik it-tip ta' knisja. River of Love nsaħħu msejħin biex imorru oltre. Above and beyond. The head and not the tail. Hallelujah in Jesus' name. By the way, mhux qed ngħidilkom ħadd ieħor ma jistax imur, imma ħadd ieħor ma jridx imur. Meta Kristjan riċenti għamel ftit żmien jiġi hawn tagħmel da u mbagħad qal li ma xridx niġi iktar hemm ta' għaliex hemmhekk intom too much. Wow, that's a blessing. Hallelujah. When people tell you you're too much, dulla ma jgħidulhom that's because you're not enough. Għalli għaxina rrid immur x'imkien konservativ. Issa nġibulek landa tal-konserva u nippreservaw fija. U nagħmlu konservattiv. Bil-konserva b'kollox. Sewwa, ħalli ma tħossokx naqra skomdu. Unbelievable, but it is the truth. Meta ċertu mexxejja leaders, God bless them all, ta' ġifieri. Meta jgħiduli darba kien wieħed għalli għaxina pentekostali imma moderat. Għetlina pentekostali estrem. The best, the worstest, the furthest, the deepest, the highest, the widest. If there's more, and I want it too. Kemm hawn min irid pentekostalizmu hekk konservattiv. Ejja jagħmel sek naqra ejja. Amen. Jiena m'iniex imsejjaħ biex inkun normali. I hate being normal. Don't tell me to be like you. And don't tell me to be normal. Amen. Normal is not in my vocabulary. U mhijiex parti mill-viżjoni għalija. U laqqas mi għal-viżjoni tiegħi għalikom. Imma xorta dak li jiena nixtieq għalikom tridu tkunu tixtiequ intkom għalikom infuskom. Amen. Amen. Għaliex għax aħna il-fdal. Mhux qed ngħidilkom river of love biss il-fdal, imma dan huwa t-tip ta' poplu li huwa fdal. Huwa distint. Huwa mimlinar, jiġi l-Kristjani oħra skomdi, ġebuhom skomdi, mhux qed ngħidlek l-oħrajn mhux ħajsalvaw, imma qed ngħidilkom ċertu Kristjani huma happy go lucky, just praise Jesus, Hallelujah. Thank you, Lord. Jina l-entertainment Kristjan tiegħi ma nara xi ħadd jibda jinħeles mid-demoni. I enjoy that. I mean, I love that. Bring me some demon-possessed people. Hallelujah. U jekk xi ħadd qed jarani fuq l-internet, li waħda qed tħares lejja, li waħda di.
Please, jekk qed tara dal-video, ejdu lil politikanti, b'kull rispettu mħabba l-Prim Ministru, l-President, il-politikanti kollha tal-membri tal-Parlament, idulhom nixtieq li niġi hemmhekk jew xi ħadd ieħor midluk mir-River of Love għax River of Love huma midlukin tal-Halleluja talla biex niġu norukom kif teħilsu l xi ħadd mid-demonji. Ħalli mbagħad tkunu tafu għaliex ma tkomx tmissu ma' ċertu li ġietu ddaħluhom fuq uliedna fuq dal-pajjiż għax kun qed tistiednu tagħtu platform lid-demonju. May that day come. Għal dawk li forsi ma jemnux, issir temmen u ssir teologu dakinhar. Għax taf x'jagħmel ix-xetan imbagħad. Jibda jħares madwaru u jibda jikxef l-awwar ta' dak u ta' dik u da dak. Jekk ma tkunx ta' Kristu. Darba kellna wieħed hawnhekk qed jinħeles, ma ninsija qatt tiftakar bradera. Kellna wieħed hawn qed jinħeles wieħed mill-mijiet. U ġi wieħed minn għalih ħajeżerċita l-awtorità li jekk inti ta' Kristu veru għandek awtorità kollha. Imma niftakar kif beda jkeċċih dar għalih id-demonju. Għallu ja ipokritu int ħadd tiġi tkeċċini. U beda għallu l-ħama ta' xabel il-bera flaxija. This is not religion. This is kingdom. We reign, we rule in this life. Aħna niddominaw, aħna nirrenjaw din il-ħajja permessa sina Ġesu Kristu. Halleluja. Amen. That's the Christianity I love. Għaw ħafna jmorru jeħilsuwa u għaw ħafna li jiġu għaw jenħelsu. Amen. Thank you, Lord. Amen. It-tielet punt. Fil-ktib ta' Atti tal-Apostli kapitlu 7, marru mela għandek il-remnant il-fdal huma poplu ħuġġiġanar. Kulħadd jgħid, mulej qadis. Ejda minn qalbek. Mulej qadis. Għamilni ħuġġiġanar tal-Ispirtu Santu. Ħalli kull demonju ikun skomdu ħdejja. Issa jekk jiġi xi ħadd u jħossu skomdu ħdej, għidlu nek naf għaliex. Għidlu, trid tkun komdu? Tu, il-Kristjan vera fdal. U għadak il-persuna li mhux għax irid jew għax idun kiesa jew għax gburi whatever, imma il-preżenza talla fih u n-nar talla li jidher fih iġġieli oħrajn madwaru jħossuhom skomdi. 3. Il-Kristjan vera bħal Stefnu jisimma għadi Atti 7 vers 5 u ma ta' xejn minna għalih anqas daqsi kapitlu għattilkom jiena 7 vers 5 ma naħsibx li 5 da. Ma importax, tibżax. Ħanaqra l-kom fej ktib ta' kapitlu 7 għanna rakux 15 għalli jisegħu. Le. Mela, nissa misprint. Ma importax. Fil-ktib ta' Atti tal-Apostli kapitlu 7, Stefnu qed ixandar il-Vanġelu. U beda jitkellem mal-Farizej. U Stefnu għal il-Farizej għalilhom dan il-klim. Naħseb jansiba ta' għanna nansibirix. U għadu d-dejn. Ovvjament li jibda ma' għadu d-dejn. Hello. Le. Le. No. Atti. Tibżax. 5th
Min vers 51 mela di, mux chapter verse 5. Mela, vizbajr zaħirux. Atti kapitlu 7 vers. Ħanibda naqra minn vers 49. Is-sema u t-trontija ju l-art l-nrifes għarriġlejja, x'dar tistgħu tibnu li jgħidil mulej, jew fejn hu l-post tal-mistriħ tiegħi, mhux bidejja sar dan kollu, ja nista' rasibsa, da min qed jgħidu l-Stifnu? Lill-Fariżej, nies reliġjużi. Isimgħuni aħwa. Jekk Ġesu għamel din, jekk l-apostli għamluha din, intom tistgħu tagħmluha? Stifnu ma kienx apostlu, kien diċiplu. Hemm ċertu nies li hemm bżonn teżżuhom bil-qawwa tan-nar tal-Ispiritu Santu li għandkom fikom u Alla għalhekk ikun bagħtek. Toqgħodx taħseb fik jekk hux ħajgustak wara jew le, Alla mhux qallek morru mad-dinja kollha u mekxu li jgustawkom għalek xek. Morru mad-dinja kollha u x'għandu l-Vanġelu, tas-salfna kif inhu. Għax dak il-ħin qabli jħarislek bl-ikraħ imma l-lejla għada ħajkun f'kamartu dak u għet jaħseb. Ftakar daqs kemm hija mħabba li mħabba hija importanti, però mhix iktar mill-verità. Għas-safratan Ġesu Kristus ma qalekx li l-mħabba taħilsek, għallek il-verità taħilsek. Jiena nista' nħobbok bid-difetti kollha u ma tibdel xejn fik. Imma Kristu mhux biss imħabba, Kristu huwa verità. Għalhekk meta jiġbdek bil-imħabba imma jbidlek u jitrasformak bil-verità. Halleluja. Amen. Imbagħad qalilhom hekk, ja nies ta' ras jibsa, intom għalaqtu qalbkom u saddejtu widnejkom u dejjem waqaftulu lill-Ispiritu Santu. Isimgħu aħna. Aħwa għaliex waqfulu lill-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu min huwa? Apparti huwa Alla huwa l-anointing. Mela l-poplu l-midluk talla, il-fdal talla huwa distint għax apparti li għandhom in-nar talla fihom, ma nistgħu ngħidu sinonimu ma' tfisser li l-anointing fihom iqalleb ispirtu tal-Antikrist f'ħadd ieħor. Ftakar il-kelma Kristu tfisser anointing, tfisser l-anointing talla, l-anointed talla, l-midluk talla. Mela jekk inti issa il-midluk talla fi Kristu, l-ispirtu tiegħek iqanqal l-Antikristu f'ħadd ieħor. Aħwa ngħidilkom xi ħaġa tal-waħx, peress li wasal Halloween, aw knejjes Antikristu. Anka f'Malta. U mhux kattolċi biss. Aw anka knejjes suppost jimsejħu evanġeliċi. Kontra l-anointing. Jikkritikaw l-anointing. Jikkritikaw il-fejqan. Jikkritikaw il-qawwa talla. Aħrab qabel ma tiġi l-ġudizzju talla fuqek. Moħħkom hemm. U ma knejjes li l-Ispiritu Santu bħalma qallu Petru, bħalma qalhom Stifnu. Jifqu l-Ispiritu Santu. Kemm minnkom tixtiequ tkunu parti minn xi dik it-tip ta' knisja? Ftakar il-Bibja tgħidlek li min jaqaf lill-Ispiritu Santu jkun qed jikkommetti id-dawwa tal-Ispiritu Santu huwa id-dnub li ma jinħafix. Meta jiena ngħid jiena I am for the anointing, those who resist the anointing become the antichrist ones. Anti means against. Mhux sija. Against the anointing. Qed tifhmu aħwa? Għodu attenti. Ara ma tixxirkux magħhom u wara ma tagħmluh f'xi grupp tal-Facebook jew tal-Messenger. U wara ma tmorrux evangelizzaw magħhom. Għax intom għandkom DNA differenti. I'm telling you. Intom il-remnant, intom il-fdal.
Intom il-poplu mażul tal-Alla. Intom li Alla għażel biex tkunu ħuġġiġa nar tal-Ispirtu Santu. Intom li d-demonju tiskomodawh. Għalhekk meta xi ħadd jiġi kontra tiegħek hija battalja spiritwali għax qed tiskomoda d-demonju fih jew id-demonju madwaru. Il-Farizej li kienu il-pupazzi tad-demonju sewwa x'kienu jagħmlu? Jiġu skomdi, Kristu jiskomodhom, l-apostli jiskomodawhom. Kemm minnkom tixtieq tara l-qawwa tal-Alla tiżdied fuq ħajtek? Ħa nerġa' nagħmililek poġġi. Kemm minnkom żgur li tridu taraw l-qawwa tal-anointing tiżdied fuq ħajtek? Ħa nerġa' ngħidilkom tielet darba. Kemm minnkom li verament tixtiequ taraw l-anointing tal-Ispirtu Santu jiżdied fuq ħajtek? Mela ħadd iżdied il-persekuzzjoni. It's not against you. It's against the anointing over your life. Illum kelli ħafna barkiet, waħda minnhom meta qalli ma naħsibx li hawn xi ħadd f'Malta jiġu attakkat daqs kemm tiġi attakkat int. Taf x'għadu kif qalli dak kliem ieħor. Fi kliem ieħor x'qalli dak. Fi kliem ieħor x'għadu kif qalli. Li inti bniedem midluk minn Alla. Il-bniedem li mhux midluk minn Alla x'dan mhux ħattakka, diġà jagħmel rolu. Lil min attakkaw l-iktar fil-istorja tal-umanità? Lil Kristu Ġesu għaliex? Għax huwa l-iktar wieħed anointed. Imma l-iktar wieħed rebbieħ. Jekk inti tiddilka tal-Ispirtu tiżdied fuq ħajtek, il-battalja ħadd iżdied. Ir-rebħa ħadd iżdied ukoll. Taqtax qalbek. Ix-xitan mhux lilek qed jattakka per se, għax għal bibu minnek li teżisti. Imma l-fatt li jissalla lilek sejjaħlek il-midluk tiegħi, ix-xjatan għamlu hekk. Let's attack him. Because he's a threat to us. Dan huwa teddida lina. Jekk inħalluh sejjer ħajkeċċina u jibatna fil-ħnieżer. Jew nibatuhom x'imkien jew. Fejn jiltaqgħu f'ċirku. Aħjar ma nibatuhom xejn. Hello! Anybody home? Hallelujah. Kulħadd jgħid jiena il-fdal tal-mulej. In-nar tal-Alla jħeġġeġ fija. Jien niskomoda ir-realm spiritwali ta' dlamijiet madwari. Jien niskomoda kull spiritu antikrist għax l-Spiritu ta' Kristu qiegħed fuqi. Jiena ta' Kristu u l-ebda darba msawra kontra tiegħi ma tista' tirnexxi f'isem Ġesu ta' Nażaret. Hallelujah. Number 4. Il-punt 4. Il-midlukin u l-fdawk li ma l-fdal tal-Alla isimgħuni aħwa. Kif jitkellmu huma differenti. They talk differently. Ħanerġa' ngħidha, minu verament parti mir-remnant jitkellmu differenti. La jitkellmu bħal papa. La żgur ma jitkellmu bħal isquf. La żgur ma jitkellmu bħal qasis. La żgur ma jitkellem għal xi pastor jew b'xaħat partikolari. Min huwa midluk minn Alla. Ftakar Ġesu x'qal f'dak il-mument ma jkunux intom li titkellmu imma mela min huwa l-midluk minn Alla min jitkellem minnu? Alla. Mela min l-midluk jitkellem Alla jitkellem bħal Alla. U Alla ma jlaqlaqx. Alla m'għandux xi apologizza. Smajtu għadi? Kulħadd jgħidha Alla ma jlaqlaqx. U meta jitkellem minn fommi, Alla ma jlaqlaqx. Hallelujah. You are a chosen generation. You are a breed, a brand new breed. Hallelujah.
Amen. Gloria għal Ġesu. Mela il-poplu Talla, il-raba punt, il-poplu li waq il-fdal jitkellmu biqlubija, bl-Ingliż jgħidlek they speak with boldness. Fil-Proverbi 28 vers 1 jgħidlek il-bniedem ġust jew il-bniedem Talla, the righteous one, jew the righteous ones, dawn jitkellmu bħal l-jum ta' tribu ta' Ġuda. Għaliex, għax they speak as a lion. The righteous are bold as a pussycat. Dak il-knisja ta' wisfel. The righteous of River of Love, they speak like the lion of the tribe of Judah. Hallelujah. Amen. Imma intom bi speċjali. Aħna speċjali żgur, sa inti ma nafx. Amen? Jina meta xi ħadd qal jiena mbira qed malajn ħankun bħalu. Meta xi ħadd qal jien midluk qed malajn ħankun bħalu. Ma għax ngħidlu inti biss allura midluk. Kemm għandna bbalali. Inti jekk taħseb li għandi xi ħaġa, ixxenna għalija, mhux minn għandi, minn għandu. Amen naħwa. Ħallu, ismawni naħwa. Fi ktib tal-Bibi, fi ktib fl-Atti tal-Apostli kapitlu 2, fl-Atti tal-Apostli kapitlu 19, għandek kemm darba tfatter morru waqraw fil-Atti tal-Apostli kapitlu 4, mhux issa x'ma nixħin, u mura għara f'Atti tal-Apostli kapitlu 4, partikolari dak il-kapitlu, kemm il-darba l-Bibja tajt li l-poplu Talla dawk li kienu midluka, dawk li kienu miġbura, dawk li kienu qed jitolbu flimkien tkellmu biqlubija kbira. Bl-Inglis jgħidlek they spoke with great boldness u Alla opera minnhom bis-sinjali, bl-ġubijiet u bil-miraklu u bil-fejqan. Ftakar, tantu hekk li meta rawhom in-nies tad-dinja, ma qalux daw fejn itgħallmu, daw qalu daw in-nies ishom jaġixxu ishom Ġesu, jaqgħu kienu miegħu. Jitkellmu bħal Ġesu. Meta semgħu jitkellmu qalu daw jaqgħu jagħmluha ma' Ġesu. Intom River of Love, meta titkellmu intom x'jgħidu ħattis? Dan reliġjuż, jekk jgħidlek reliġjuż qed jinsultak. Għaw inti dak tal-passer ta' Gordon għajlu, yes, halleluja, għallu għal-mulaj, thank you Jesus, dak huwa midluk minn Alla, u d-dilka li fuq ħajtu ġit fuq, halleluja u koll, u jek trida tista toħda entu koll, għax dak li l-mulaj taħ ma taħx għalih, taħ għal-poplu Talla, dak li għandu l-ġuħu u laċċa għalih. Amen. Mux għednejlek li d-dilka Talla bil-forsi tiġi fuq u mbatt tiġi fuqek, għax Alla ma jagħmilx kopi, you are an original in God's sight. Imma ovvjament peress li intom abdin u attaċċjati ma dal-artal with the altar that's called the River of Love, and it's an apostolic altar called the Gordon John Manche as well. And I say this to the glory of God, jek ma toġbokx Alla bit-channel. Amen, as simple as that. I don't have to explain nothing to nobody. Alleluja. Allura, intom aħwa, intom il-midluka Talla, msejħin f'din il-knisja, msejħin parti minn dil-familja, mux membri u l-liet. Kulħat jgħida, minix membru ta' River of Love, jina familja River of Love. Amen, għawnek familja, għawnek niġi nara l-ħuti, subin u bniet niġi nintaqa ma' missiri fil-mulej u mommi fil-mulej, aħna familja, halleluja, mażula. U jekk ma joġbokx mandi għal-dobbligu nispjegalek xejn, dik il-verità ħuda u rġivi għadla f'affaridijak. Minti kemm minti titkellem imma għandek ħafna gburija. Le, għadek ma fim tas-soloġament xejn. Għandi boldness, konfidenza fih. Jina mhux qed ngħidlek minu Gordon John Manche fin-natural Gordon John Manche trap. Ħmiġ tal-art. Ma Gordon John Manche midluk mill-Ispirtu Santa, that's a different story.
Amen. Halleluja. Ismawa. 3 punti oħra ħon itolbu. 1. Il-min dawk li huma midluka minn Alla, dawk li huma l-fdal, huma distinti. 1. Huma dawk li jgħidu dak li Alla jgħid fuqhom. Il-midluk tal-Alla, id-distint u għal-fdal, dak li huma l-fdal, midluka u distinti, daw jgħidu x'jgħid Alla fuqhom, imberkin, infejqa, prosperi, ir-ras u mhux id-dem, sejrin il-fuq u mhux l-isfel għandi għaw awtorità akbar u dak li fija minn dak li fid-dinja. Halleluja. Għax il-dawk li huma il-midluka, ir-remnant u distinti mill-poplu tad-dinja u minn anka kristjani oħra, distinti, daw għala bibhom x'jaħseb ħadd ieħor fihom. Ħanerġa' ngħidilkom, dik mhix dawwa, qed ngħidilkom għala bibu minnu verament Alla għala bibu x'jaħseb id-dinja fih. Għala bibu x'jaħseb ħadd ieħor fuq. Halleluja. Thank you Jesus. Għalhekk huma dawk li jimxu b'revelazzjoni ta' jafu x'jgħid Alla min huma. Jafu li xjejt ħaddieħor ma jiswa xejn fuqhom. You gave me nothing and you can take nothing away from me. Ma għala bibhom x'jaħseb ħaddieħor fuqhom u ma jista' jaħdulhom ħaddieħor ma jistax jaħdulhom dak li tom il-mulej. Ħa naqralkom skrittura, morru fit-2 Korintin. Thank you, Jesus. It-2 Korintin, kapitlu 3, vers 1. Nerġgħu nibdew nirrakkomandaw lil nfusna? Għandna bżonn aħna noqogħdu nirrakkomandaw lil nfusna. Bħal xi ħud b'xieda għalina. B'xieda għalina. Itri ta' rakkomandazzjoni għalikom jew minn għandkom. Halleluja. Thank you Jesus. It-2 Korintin kapitlu 10. Kapitlu 10, vers 12. Aħna ma nissugrawx niddaqsu jew nitqablu ma dawk li jiftaħru bihom infushom. Qed tisma' x'qed jgħid, aħna ma nissugrawx niddaqsu jew nitqablu ma dawk li jfirħu bihom infushom. Meta dawk iqisu ruħhom bihom infushom u jqablu lil-ruħhom magħhom infushom bla ikunu bla moħħ. X'jiġifieri? Jiġifieri aħna ma nqablux lil nfusna ma' laqqas inqablu nfusna mal-bniedem mal-oħrajn, inqablu nfusna ma' Kristu. Inti lil min imsejħ biex tiġbaħ? Il-Kristu. Qed tifhmuha? Vers 18. 2 Korintin 10 vers 18. Għax mhux dak 2 Korintin kapitlu 10 vers 18. Għax mhux dak li jiftaħar bih innifsu jkun jingħoġob imma dak li jfaħru il-mulej. Fl-Skrittura per Proverbi tgħidlek inti tfaħħarx lek innifsek ħalli l-fom ħadd ieħor ifaħħrek. Amen. Però hawnhekk Pawlu tgħidlek mhux għax aħna qed infittxu li aħna noqogħdu niftaħru nfusna. Aħna l-ftaħir tagħna jiġi mill-mulej. Qed tifhmu? Jiġifieri il-poplu remanente, il-poplu il-fdal, il-midlukin, dawk li huma ħuġġiġa nar, dawk li jiskomodaw id-demonju madwarhom, dawk li jitturblaw l-spiriti tal-Antikristu, ma jfittxux li ġew approvati ma' ħadd. Isma' ngħidlek aħwa, hawn nies fid-dinja, hawn nies f'pajjiżna,
anke jistgħu jkunu xi wħud Kristjani li jfittxu li jintoġbu ma' ħadd ieħor. Aħwa, please, hawn Kristjani li jfittxu li jintoġbu ma' ħadd ieħor. Jiena mhux qed ngħidlek ma timxix fl-imħabba, ħobb il-kulħadd lil min tara fil-bżonn u tista' tgħinu għejnu. Imma fejn jidħol issa il-Vanġelu u l-verità ma tagħmel distinzjoni għal ħadd. Il-verità kif inhi. U ma toqgħodx tibża ma tgħid ħanoġbu lil da tgħid ħajfanzjani jew tgħid di ħaditħaqli. Inti mhux għalhekk imsejjaħ. Inti msejjaħ biex tkun distint. Għamel id-differenza fi Kristu. Mhux għax aħna niftaħru li ġifieri nollu lilna nfusna bħalma jgħid Pawlu wkoll fil-Filippi ngħidu li nagħmlu lilna nfusna aktar milli aħna nafu. Aħna jien min jien mhux għax jien għamiltni, jien min jien għamilni Alla. Min jiftaħar xejlek il-mulej. Min jiftaħar ħalleh jiftaħar fil-mulej. Mhux qed niftaħar kemm jiena bravu Gordon John Manche u għandi jitri wara ismi, wara qabel ismi, u fuq ismi u taħt ismi u ma jfissru xejn. Qed tiftaħar fi Kristu. Amen. U jekk inti ta' Kristu jew Kristjan, tfisser li inti suppost tixbaħ lilu. Għax bħalma u f'din id-dinja, bħalma Kristu u hekk aħna f'din id-dinja. As he is, so are we in this world. L-ewwel Ġwanni 4:17. Amen. Praise and worship team. Would you please come? Gloria lil mulej. Iktar ma inti tikber fl-anointing, iktar inti ma tikber fin-nar tal-Ispiritu Santu, iktar l-għadu ħajprova jintimiddak. Taqtax qalbek, tħabbilx rasek. Halleluja. Ħanajd dan il-quote. Ħanajdilkom din il-quote, isimgħu nisew. The age of pussycat Christianity is over. Let the lion of Judah rise and roar. Halleluja. Il-gwi muxi kristjanezmu li Alla qatt ma kellu dak it-tip ta' kristjanizmu f'moħħu, irid jiġi eradikat u jiġi extint f'dan il-pajjiż. Għax Alla tqajjem rimanente, qed iqajjem f'dal ta' poplu li huma mimlin bin-nar tal-Ispiritu Santu ma jibżawx jitkellmu l-verità, jimxu bl-imħabba iva, imma qatt għall-ebda raġuni ma l-verità tiġi maqgħuġa jew kompromessa. Halleluja. Amen. U meta inti titkellem hekk, Alla huwa miegħek, anzi Alla fik u Alla stessa titkellem. Amen. U ftakru di, jekk Alla kapaċi jagħmilha di u ma jsib l-ebda problema li jitkellem il-verità u jibqa' jamħabba, meta inti tgħid il-verità qed titkellem bl-imħabba. Għax inti qed tara beyond iċ-ċirkostanzi bħalissa, għax dak jew dik qed tħossha skomda. Inti ħanilek aħwa. God has not called you to make people comfortable. That's not your calling. Not one Christian. Lebda evangelist, lebda pastor, lebda apostol, lebda papa u lebda of. Alla ma sejjaħ, lebda wieħed minnhom biex imorru jqogħdu jagħmlu n-nies komdi. Alla sejjaħlek lilek biex inti ġieli tfassal in-nies is-salvazzjoni u meta tgħidilhom il-verità, il-kontra ħad għamilhom ħadd iskomodhom u ħadd qalleb ruxmata demonji li ilhom hemmhekk bil-qiegħda jċiċċu bil-qiegħda ġewwa dak il-persuna. U meta jiġi l-Vanġelu l-anointing tal-Ispiritu Santu jinżel fuqhom, jibda jitqalleb kollox, għalhekk jibdew jinħallsu ġerdu nies. Qed tifhmu aħwa? Dak huwa int. Dak huwa int. Amen? Halleluja. Ejja nitolbu. Grazzi mulej. Kulħadd jgħid din warajja, missi qaddis. Grazzi tal-kelma tiegħek. Nirċievi u nemmen li inti qed qajjem dan il-poplu. U popli oħrajn madwar id-dinja simili ta' dan il-poplu. Li huma midluka. Li huma imsejħa, li huma ħuġġiġa n-nar tal-Ispiritu Santu. Misli qaddis, ma rridx inkun normali. Ħanerġa' ngħidlek mulej, ma rridx mulej, ma rridx inkun
normali. Ma rridx nipprova nintoġob. Ħlif minnek Ġesu. M'għandi l-ebda obbligu lejn ħadd, ħlif lilek u lejk Ġesu. Għalhekk lilek biss irrid noġob, lilek biss irrid naqdi, aħdem fija bla limitu. Take me deeper. Take me higher. Fissem Ġesu Kristu. Mula għadis, illum jiena nażel biex inkun parti mill-fdal midluk distint mill-popli kollha tad-dinja u anke minn Kristjani oħra. Uża dan il-poplu remanente u mulej ġib revival permezz dan il-poplu. Sew f'dan il-pajjiż u fil-pajjiżi kollha fejn inti qed tibgħat il dan il-poplu River of Love. Madwar l-Ewropa, madwar l-Amerika, fl-Afrika, fl-Asja u uża lili mulej. Kull fejn imur inġorri n-nar u l-dilka tal-Ispiritu Santu talla fuqi. Mandi għalfejn nibża minn xejn u mandi għalfejn nibża minn ħadd. Għax Alla huwa miegħi u l-Ispirtu tal-midluk Kristu Ġesu jammar fija. Mulej qaċċat kull dnub, qaċċat dak kollu li mhux ġej minnek, qaċċtu minn ġo ħajti. Jekk ix droga, jekk ix perverżjoni, jekk ix gideb, jekk ix alkohol, jekk ix zina, jekk ix konfużjoni, jekk ix biża jew intimidazzjoni, kwalinkwa ħaġa li mhix ġejja minn natura divina tiegħek mulej, aqlaħħa u qaċċata milleru issa mulej qaddis. Għax issa jien nissejjaħ il-poplu qaddis, midluk, il-fdal, ħuġġiġa tan-nar tiegħek u distint għalik u minn kulħadd. Dan ħajseħħ u jsir f'ħajti f'isem Ġesu Kristu. Amen. Ringrazzja l-mulej minn qalbek issa stess. Church push. Continue to pray in the Holy Ghost. Pray in the Holy Ghost. There's an atmosphere right now. Fa proħo sik halaman tatada. Zimrajum broto saka. Worship him right now. You have just made a covenant. Għadek kif għamilt arrija ta' pat malla loli. Saka brato kumo shakala nama. Emmanuel, your name is called. Worship him. Emmanuel, God with us, revealed in us. His name is called Emmanuel. The word D, I'm hearing in my spirit. Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel. His name is called Emmanuel. La brosakia nama. And God with us, revealed in us. Your name is called. Somebody, you've been having pain in this area. Xaħat minnkom dal-axħar tkollok ħafna uġieħ f'dil area. Min dik il-persuna? Kollok uġieħ f'dil area, brother? Inti? Kura saba. Pray in the Holy Ghost. Pray in the Holy Ghost. The Lord wants to operate right now. The Holy Spirit wants to operate right now. In Jesus' name. Shakima koroto bosi kalantadria bosokota. Zomro nala baba barakia de bosokoto. Shinera baba sokotroto boshendaya. Somebody there, the Lord wants to touch you. Somebody there, right there.
Sombrajata kadarabada. Dawk it-nejn intom hemm fuq hawn. Claire, inti Claire? Claire, u dik taħdejk. Dik it-tifla tiegħek. The Lord wants to do something in your life right now. Kora tamam bramana kadasata. Pray in the Holy Ghost. Sombrata. Can you come? Importanti ġi hawnhekk? Can you come please? Claire, u t-tifla tagħha. Come. Pray in the Holy Ghost. Pray. Worship Him. Emmanuel. Abrossa kata. Emmanuel. Stand here. Your name is called Emmanuel. Jesus. God with us. Lift up your hands. Lift up. Holy day. Holy day. The Lord is saying to you, sisters, stop worrying. Stop worrying, says the Lord. I have your situation. God is saying to you, He's got it all handled. It's in His hand. You do not need to be anxious. You do not need to worry. You don't need to be afraid. For the worry and the concern that you have, the Lord is going to bring you through it, and you're going to see a mighty blessing in your life and in your family. In Jesus' name. I am seeing you worrying. I'm seeing a lot of worries. Worry. Concern, and afraid as well. And possibly this is affecting even a bit your marriage and your husband. Is that true? Is that true, brother? Is that there's something that your wife is being concerned about, that it's putting extra pressure? Father, in the name of Jesus, thank you, my Lord and my God. Do not be afraid. Fire, Lord, more of your spirit. Release. Receive from the Lord. Receive from God. Receive from Jesus. Receive. Thank you, Lord. Hallelujah. Fil-spiritu tiegħi nħossad mweġġa f'qalbek li ġejja minn xkunitek li għandha x'taqsam mal-papa. U jista' jkun li fil-spiritu tiegħi tinħoss ukoll li hemm mumenti fejn inti tixtieq dak ir-rwol fil-ħajja tiegħek tal-papa. U għalkemm inti b'saħħtek bħala karattru b'saħħtek, però hemm dik il-ħaġa fik, il-weġġa fik li l-mulier tifejjaqlek fiha. U timmissja dik ir-relazzjoni tiegħek, il-papa tiegħek ħafejna. Ir-relazzjoni tagħha mal-papa ma tantx hija. Imma l-mulier jaħdem dik ir-relazzjoni. Il-mulej ħana tolbu issa biex imissu koll papa tiegħek. Avolja ma xi jataw. Imma ċertu weġġat li inti għaddejt minnhom minħabba li r-relazzjoni tiegħek mal-papa mhijiex kif tixtieqha. Hemm affarijiet li huma nieqsa. Però l-mulej ħajmiss dik is-sitwazzjoni u ħajaħdem fija. U anka tibża minn relazzjonijiet. You're afraid of relationships. Tibża minn relazzjonijiet ma' ġuventur. Għax għadek m'intix ċerta anka fuq ċertu relazzjonijiet. Però l-mulej tifejqek f'din l-erja
ħalli anka tista' tirċievi u tista' tikber u timxi l-qoddim fil-ħajja tiegħek. Fissem Ġesu Kristu. Fissem Ġesu Kristu. Mulej grazzi, mulej għaddis. Thank you, Lord. Lesta li timxi mal-mulej? Vera? Really? Brava. Ma l-mulej jagħmel xi ħaġa f'dik l-erja. Tgħid li m'għandi ma tantx għandha relazzjoni tajba peress li kienet tgħix man-nanna. Allura dik l-erja hemm il-weġġat. Hi mhux imdorrija li tgħix id-dar, għalija li kien għalija baqa' tgħix għand ommi. Għattella li sananna li għamilt magħha li kellha bżonn għamiltu sal-aħħar, għattella li sa titinżel id-dar. Biżejjed jiena nċħat minna u kellha 8 snin meta kienet tgħix ommi. From childhood. Sal-aħħar għamlet magħha u tbiddilha u taħsilha u tbiddilha n-nebi. Għamlet ħafna magħha. Pray for her. Itolbu għalija missa stess. Jesus. Mulej qaddis, nitolbok biex inti I see in my spirit right now. Ejt il-mulej li qed mislek qalbek. Ġesu jħobbok. Ma dak li tlift inti bejnek u bejn papa il-mulej ħajjagħmel xi ħaġa speċjali f'dik l-erja. Kubra baba sinda la rabrodro bossata. U inti tħossokx guilty. Il-mulej tgħidlek tħossokx guilty. U nutli tħossok guilty u tħalli dil ħaġa tkissrek lilek. U nutli. Għax dak li sar. Imma issa l-mulej qed jimmarka din l-area. God is going to do something in this area for you. U llum li tolbu fi Ġesu Kristu biex hallelujah. Grazie mulej qaddis. Thank you, Lord. I also see because of this relationship, dimħabba di relazzjoni nara weġġat fik ukoll. Però l-passat ħalli ħessa, unutli, passat ħalli. Ġas ħares il-qudiem, għatija l-mulej di situazzjoni, ħalli tara l-qawwa tal-mulej tinvadi din situazzjoni. I believe in my spirit that your husband is coming to Jesus. Il-raġel tiegħek u l-papa tiegħek jiġi lejn il-mulej. U l-mulej ħajamel xogħol ġdid anka fil-familja tiegħek, anka miegħek. X'qed tħoss? Dwejja akbar. Irriedet, għax li nagħmel 3 tim norqod id-dar u jumejn norqod għand in-nanna. Għax ommi qaltilhom għax aħna aċċettajna li fil-post ommi toqgħod it-tifla toħti peress li kienu jduru biha u t-tifla toħti. U l-ommi kliema kien ara ma titfawix il-barra. Amen. Imma din it-tip ta' rejection bdiet minn mindu kienet żgħira. Ta' 8 snin kif qed. Allura il-mulej jagħmel dan ix-xogħol jaħdem fik. Oli dek, lift up your hands. Mulej Qaddis, x'ismek? Anteja, Miss Qaddis. Grazzi ta' Anteja. Nitolbok mulej niddikjara n-nar tal-Ispiritu Santu. Anteja mulej Qaddis, nitolbu għalija aħwa. Ġesu jħobbok. Grazzi mulej Qaddis ta' Claire. Halleluja, l-mulej ħenna lik. Kont qed titkaxkar imma l-mulej reġa' ġabbrek. Grazzi Ġesu, tinsiex dal-moment. X'il-mulej qed jimmarkalek jħajlet jgħalek din il-ġurnata. Biex ma tinsiex, grazzi mulej Qaddis. So Baba Shindara Babrodo Bossa fire in the name of Jesus. More of you, Lord, more of you. Be free in Jesus' name.
Be free من كل فورمة addiction. مولا ينكسر كل فورمة addiction كل سيجارات مولا قديس. هاللويا في اسم كريستوس ينكسر. Gesù يهلسك essa stess. Gesù يهلسك. Gesù يهلسك. هاللويا. Grazie Gesù. Grazie Gesù. Grazie مولا قديس. Emmanuel. هاللويا. اليوتيوب الدو كل اللي انتم فوق يوتيوب God bless you. نراكم السيرفيس ليميس. هاللويا. كل هاتي أم بلوف أهوان. يكاو شهات